Id-depressjoni hija kundizzjoni karatterizzata bidwejjaq kontinwi, ansjetà, nuqqas ta' interess u pjaċir, stima personali baxxa, ejja u nuqqas ta' konċentrazzjoni. Din il-kundizzjoni tista' żżomm persuna milli jlaħħaq mal-ħajja. Skont l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, mill-inqas 350 miljun persuna madwar id-dinja ibatu mid-depressjoni. Kif jikkonferma Dr. Charlie Azzopardi, ħafna nies jibżgħu jfittxu l-għajnuna, jew inkella jfittxu l-għajnuna meta jkun tard wisq u l-problema tkun iggravat. Ħafna nies ma jmorrux għand it-tabib u ma jiġux għandna għax jibżgħu li huma mġienen, pereżempju, mentri l-mart mentali mhux bil-fors għax tkun miġnun. L-ikbar problema li nara hija illi n-nies jiġu għall-għajnuna tard. Meta l-affarijiet ikunu ggravaw ħafna. Ħafna jgħaddu minn mumenti diffiċli u għaldaqstant huwa wisq aħjar li wieħed ifittex għajnuna professjonali sabiex il-problema tissolva. U tista' taħdem iżjed, jiġri dik l-enerġija ta' ġo fejk tista' tuża b'mod iżjed pożittiv milli biex tintelaq u taqbdek iżjed depressjoni. Stil ta' ħajja bilanċjata jgħin biex wieħed jevita problemi ta' saħħa mentali. Għaldaqstant li tieħu ħsieb tiegħek innifsek u relazzjonijiet ma' ta' madwarek, kif ukoll li tikol tajjeb, li segwi rutina tajba u li tagħmel eżerċizzju fiżiku huwa ta' benefiċċju kbir.